Il-580 resident li jiffurmaw il-komunità ta' Ħal-Farruġ li tifforma parti mill-lokalità ta' Ħalluqa jistgħu jużaw il-faċilitajiet għall-eżerċizzju fiżiku li għandha Sports Malta f'Takandja. L-użu ta' dawn il-faċilitajiet se jkun mingħajr ħlas u kull min għandu aktar minn 16-il sena huwa eligibbli. Dan grazzi għal ftehim bejn Sports Malta u l-Kunsill Lokali ta' Ħalluqa. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja, Giulia Farrugia Portelli, qalet li dan il-ftehim huwa investiment ieħor li se jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tar-residenti. Din l-iskema se tara li 215 il-familja li joqogħdu f'Ħal-Farruġ ser ikollhom iċ-ċans ta' membership xejn fil-ġim li għandna fix-shooting range propju hawnhekk f'Takandja fejn hawnhekk il-Gvern qed jibgħat messaġġ b'saħħtu kif fil-qalba tal-komunità l-attivitajiet sportivi jridu jkomplu jingħataw il-ħajja. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima qal li bi proġetti sportivi bħal dawn il-Gvern qed ikompli juri kemm verament irid itejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-poplu. Irridu nimmassimizzaw dawk li huma riżorsi sportivi ġew pajjiżna. U allura permezz ta' Sport Malta din nassiguraw illi jkollna ftehim ma' kunsilli lokali varji f'dal każ illum mal-Kunsill Lokali ta' Ħalluqa li permezz tiegħu jkollok numru ta' familji illi jistgħu jużaw il-faċilitajiet tal-istess entità governattiva mingħajr ħlas. Is-Sindku ta' Ħalluqa ħeġġeġ li residenti ta' Ħal-Farruġ biex jagħmlu użu minn dan is-servizz bla ħlas u japplikaw għal subija mal-Kunsill. Nħeġġeġ ir-residenti ta' Ħal-Farruġ biex jistgħu jaslu sal-Kunsill u jieħdu din l-opportunità aktar u aktar meta wieħed jista' jiġi hawnhekk jagħmel l-isports fiżiku tiegħu mingħajr ħlas.